l-Empire State Building fin New York, l-Arc de Triomphe f'Pariġi, l-Opera House f'Sydney u l-Berġa ta' Kastilja hawn Malta. Dawn kienu fost binjiet importanti madwar id-dinja li l-4 filgħaxija inxtelu hekk kif kien iċċelebrat il-Jum Dinji tal-Awtiżmu. Mart il-Prim Ministru u ċ-Chairperson ta' Marigold Foundation, Michelle Muscat, spjegat l-importanza ta' dan il-jum. Kulħadd ikun aware li teżisti dil-kondizzjoni. Sewa l-ġenituri li għandhom it-tfal li jbatu biha sabiex ikunu jistgħu ituhom l-aktar għajnuna mill-aktar fis possibbli, però wkoll in-nies tal-madwar għaw bżonn li n-nies u s-soċjetà tagħna tifhem li kemm jista' jkun dawn it-tfal u dawn il-familji intuhom mhux niġġudikawhom imma ntuhom l-għajnuna, is-sapport u l-kompassjoni li tant għandhom bżonn. Din is-sena il-Marigold Foundation ingħaqdet mal-Organizzazzjoni Internazzjonali Autism Speaks, kif ukoll mal-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri ta' Tfal bl-Awtiżmu biex tiċċelebra dan il-jum. Kien għalhekk li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru laqgħat talba tal-Assoċjazzjoni biex f'Malta tkun propju l-Berġa ta' Kastilja il-binja li tiddawa l-blu biex jitwassal il-messaġġ. L-attività komplit permezz ta' ikla organizzata bilan li jinġabru aktar fondi għall-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri ta' Tfal bl-Awtiżmu. Is-Sinjura Muscat irringrazzjat lil dawk kollha preżenti għall-appoġġ tagħhom lejn din il-kampanja qban tas-sew nobbli. L-attività kienet milquha minn bosta u żagħżugħ li jbatem il-kundizzjoni tal-awtiżmu wkoll esprima s-sodisfazzjon tiegħu. Biex inkunu mal-oħrajn, biex inkunu involuti ma' żgħażagħ oħra u ma' kulħadd. Hija ħafna importanti u thank you kulħadd.